Għal-ħabta tlita u kwart tal-ġimgħa wara nofsinhar, ir-rekar lu tlita wasal quddiem il-Palazz Buckingham f'Londra għall-ewwel darba bħala re tar-Renju Unit. Huwa wasal Londra flimkien ma' martu Camilla li vjaġġa bl-ajru minn Aberdeen fl-Iskozja lejn il-kapitali tar-Renju Unit. Hawnhekk huwa intlaqa' minn eluf kbar ta' nies li nġabru quddiem il-Palazz f'Londra biex isselmu lir-re l-ġdid. Il-folla laqatu bil-kant tal-innu nazzjonali God Save the King. Huwa mbagħad daħal għall-ewwel darba bħala re fil-Palazz Buckingham. Wara ir-re Karlu Tlieta kellu laqgħa mal-Prim Ministru tar-Renju Unit Liz Truss. Ir-re Karlu Tlieta għandu 73 sena huwa l-ewwel wirt minn erba' tar-Reġina Elizabetta t-tieni u l-Prinċep Filippu. Huwa twieled fl-14 ta' Novembru tal-1948 fil-Palazz Buckingham f'Londra. Fis-sebgħinijiet huwa serva fil-militar kemm fir-Royal Air Force kif ukoll fir-Royal Navy. Fl-1981 il-Prinċep Karlu iżżewweġ lil Lady Diana u minn dak iż-żwieġ kellhom żewġ titfal, il-prinċpijiet William u Harry. Huma sseparaw fl-1992 u 4 snin wara huma ddivorzjaw. Sena wara jiġifieri fl-1997 Lady Diana mietet wara inċident ta' traffiku f'Pariġi. Imbagħad fl-2005 il-Prinċep ta' Wales iżżewweġ lil Camilla Parker Bowles. Wara il-mowt sa' ommu, ir-Reġina Elizabetta t-tieni, il-ħamis, Karlu sar automatikament ir-re tar-Renju Unit u sar lixjaħ persuna li qatt inħatret bħala monarka f'dan il-pajjiż.